Nistgħu ngħidu li din festa hija waħda mill-aqwa festi li jsir f'Malta li hija kompluta minn kollox u nistgħu nroddu ħajli l-alla ta' dawn kollu u ta' kull min jagħti s-sem tiegħu b'xi mod jew ieħor. Nistgħux n-organizzaw festa ta' dan il-livell, festa ta' dan il-kobor mingħajr l-għajnuna ta' ħafna. Din is-sena wkoll erġajna tellajna festa kbira li tixraq lir-raħalna u tixraq lill-patrun tagħna San File. Il gazin 12 May, Kamra tal-Nar tal-Gazin San File.